Merħba lura. Fit-taħdita ta' qabel arafna l-kuntest li fija saret is-sejħa ta' Abram u llum biex jiraqna naraw attwalment x'kienet din is-sejħa. Joseph, x'tajdilna fuq dan? Tajjeb, mela, propju kif għalaqna l-aħħar darba semmejna il-famuż kmand ta' Alla, lek-leka. Itlaq lejk. U minn xiex titlaq lejk? Titlaq lejk u mbagħad titlaq minn dar missierek, minn art twelidek. Tajjeb li naraw ftit hekk x'ħalla Abram, x'kellu jħalli Abram, semmejna l-comfort zone. Fil-verità, meta tħares lejn Abram ma kellux deċiżjoni faċli qudiemu. Ma ninsewx li Abram jgħidilna l-awtur stess telaq tqil bil-ġid mill-Mesopotamja, minn Ur tal-Kaldin, u jsemmi l-imrieħel, in-nies kollha li kien hemm jaħdmu miegħu, il-mara tiegħu u n-neputi tiegħu. U allura donnu mill-ewwel nindunaw illi fil-waqt illi qed jitlaq minn dar missieru, għax aħna forsi nisimgħu l-kelma dar missieru u naħsbu li hija sempliċement id-dar fiżika, mentri fil-fatt id-dar tal-missier fl-iskrittura tfisser ħafna aktar minn hekk. Biżejjed ngħidu li inti titlaq minn dar missierek li tinfatam jisu donnu qed tmur naqra kontra r-rabak mandament, weġġaħ il-missierek u l-ommok, ġifieri inti għandu jkollok fid-dinja ludija attachment mad-dar tal-missier fis-sens li inti tittieħu ħsieb il-ġenituri tiegħek iserħilu li hawnhekk jgħidilna li teraħ mbagħad miet. Imma xi tfisser id-dar tal-missier? Ifisser dak kollu illi għamlek minn int illum. Dak kollu waslek. Issa, ovvjament, forsi tinstema' kontradizzjoni għaliex jiena min jien illum għax kont dak li kont il-bieraħ u kont min kont il-bieraħ. Imma din l-istedina Alla hija li il-bniedem jinfatam mill-passat tiegħu, jiġifieri li jiena mhux ninsieħ il-passat tiegħi li jiena nħares lejh, li jiena nitgħallem minnu, imma li jiena ma nħallix il-passat tiegħi jikkondizzjonani. U din hija tagħlima importanti ħafna għal ġenerazzjoni ta' kull żmien, insomma, biex ngħidu hekk, li jiena ma nħallix il-passat tiegħi jikkondizzjonani. U tajjeb li naraw li l-fatt li l-awtur jgħidilna li Abram telaq tqil bil-ġid li kellu ifisser li l-attachments, forsi anke attachments li kienu żejda baqgħu hemm. Għax jekk dan telaq tqil bil-ġid ifisser li nimmaġinaw l-enturaġġ il-karavan sħiħ dan Abram ma' martu Sara, mal-qaddejja tiegħu kollha, man-naċ u l-mos biex jiċċaqlaq minn Ur tal-Kaldin dawk l-eluf ta' kilometri biex imur lejn id-deżert tan-Negev. Dak minn fejn telaq Abram. U minn dak li ddiskutejna s'issa rafna il-kuntest, min qed jagħmel u min qed jirċievi s-sejħa, x'sejħa li wara Abram, imma xejn fuq id-destinazzjoni. Id-destinazzjoni allura x'inhi? Interessanti li l-awtur, kif diġà aċċennajt ftit l-aħħar darba, ma jsemmix id-destinazzjoni, jgħidlu lejn l-art li jiena se nurik. Grazzi, mela qed tgħidli biex nitlaq minn art twelidi, minn dak li jiena naf, u qed tgħidli biex immur nibda dan il-vjaġġ, b'dan il-ġid kollu, bil-familja tiegħi, min jaf kemm ħajajruni miġnun, meta ħanajdilhom ejjew niċċaqalqu, li ma kienx xi ħaġa kbira jekk nidħlu naraw il-ħajja nomadika dak iż-żmien, kienet xi ħaġa komuni, imma li inti tal-inqas ma tgħidilniex fejn ħammorru. U fil-verità it-test ma jagħtinix destinazzjoni definittiva fiżika. Iżda id-destinazzjoni interna spiritwali jagħtilna mill-ewwel. Ma l-ewwel kelma, anzi mat-tieni biex inkunu preċiżi, għandek l-imperattiv lek, itlaq, u t-tieni kelma leħa li tfisser lejk. Itlaq lejk innifsek. Mela dan il-vjaġġ fiżiku li m'għandux destinazzjoni fiżika, iżda għandu destinazzjoni spiritwali, psikoloġika jekk trid, illi ħajippermetti lil Abram jiltaqa' miegħu innifsu. U ejja ngħiduha kif inhi. Din kienet stedina ta' Alla l-imbierek, is-sejħa,
għalkemm tibda bi kmant, ma kull sejħa, kull stedina tibda bi kmant. Issa jew kellu l-libertà Abram li jgħidlu isma' jien qiegħed komdu hawn, għandi art fertili bħal din ħanħalliha, mhux ħankun daqshekk miġnun, u mbagħad fejn biex jitlaq lejn in-Negev fid-deżert. Ġifieri din kienet stedina, ma tajjeb li ngħidu li l-ħajja ħafna drabi tagħtina anka journeys, vjaġġi illi jkollna neħduhom bil-fors. F'dan il-vjaġġ fiżiku tiegħu Abram kellu jagħmel anka vjaġġi ta' bil-fors. Meta pereżempju fl-art ta' Kanan waqal ġuħ u Abram ħass il-ħtieġa ġie kostrett mill-ħajja li jinżel lejn l-Eġittu biex jaħrab mill-ġuħ. Il-ħajja dejjem tagħtina dawn il-vjaġġi li jew nagħżluhom jew ikollna neħduhom bil-fors. Nemmen li dawn il-vjaġġi, dawn id-deċiżjonijiet li jkollna nieħdu fil-ħajja jgħinuna anka biex ilaqqawna magħna nfusna. Walla jinqeda b'dawn iċ-ċirkostanzi u biċ-ċirkostanzi tal-ħajja biex ilaqqana magħna nfusna kif fil-verità seħħ fil-ħajja ta' Abram. Ara, smajt omelija ta' Father Paul Ketkuti dal-aħħar u laqtitni immens meta jiddeskrivi l-ħajja li we are birds, jgħid Father Paul, in flight. We are birds in flight. Kemm hija profonda. Il-ħajja hija a continuous journey, dan il-vjaġġ kontinwu illi ma nistax l-asfur jekk jieqaf iferferġ minn ħajaqa. U l-istess aħna, u l-istess Abram ma kienx jaf x'inhija d-destinazzjoni fiżika. Allura bħal dak l-asfur li qed itir jibqa' jtir mingħajr ma jieqaf, mingħajr ma jissetilja. Iżda d-destinazzjoni definittiva kienet li jiltaqa' miegħu innifsu kif appuntu jistiednu jagħmel Alla sa mill-ewwel żewġ kelmiet illi jtennilu. Biss tajjeb li ngħidu li we are birds in flight, ma nistgħu ngħidu qatt illi fil-verità wasalna b'mod sħiħ. Il-vjaġġ ċertament ma kienx wieħed faċli, kemm it-traġitt fiżiku u anke dak intern. Ħafna mill-artijiet huma fid-deżert. Xi ħaġa li aħna wkoll nesperjenzaw fil-ħajja ta' kuljum. Hemm local shortcuts. Mistoqsija importanti ħafna din. Ħanibdew mid-deżert. Id-deżert li l-bniedem waħxu. Jiena kelli l-grazzja li għext fl-Art Imqazza għal xi snin u kelli id-delizzju tiegħi kien li from time to time niftehmu l-professuri, aħna l-istudenti u noħorġu nagħmlu excursion fid-deżert ta' ġurnata jew anke jumejn ġieli. U d-deżert tirrealizza kemm verament iwaħxek għax ilaqqek mal-limiti tiegħek. Speċjalment il-limiti fiżiċi. Jekk jiena irwejt siqi, irrid nara x'ħan nagħmel għax tista' tkun life-threatening situation. Sempliċement irwejt siqi. Jekk jiena imbagħad bl-ażma, pereżempju, jekk jiena mbagħad b'qalbi, jekk jiena mbagħad b'ċertu kundizzjonijiet jiena ħanbati u ħanbati triplu fid-deżert. Id-deżert illi t-temperatura 40-50 degrees matul il-ġurnata, imbagħad qum filgħodu kmieni, toħroġ minn ġottinda u ssib ir-ramel qarmeġ taħt saqajk għaliex bin-nida li weqgħet mal-lejl tant kienet waqgħet taħt iż-żero t-temperatura li n-nida friżat u saret ġlata. Ġieli l-estremi, l-deżert huwa l-post tal-estremi u kien dejjem iwaħħax lill-bniedem u mod speċjali lill-poplu ludi. U interessanti li f'dan il-post ta' waħx il-salmista jiddeskrivih bħala deżert waħxi u bla nies. Alla jażlu bħala id-dating place għal-poplu ludi. Interessanti, il-profeta Ħożea jgħidilna jiena noħroġ lill-poplu ta' Iżrael fid-deżert u hemmhekk inkellem lill-qalba. Qed jirrepreżenta lill-poplu bħala tfajla u Alla li jażel id-deżert bħala dating place biex hemmhekk jinnamra mal-poplu tiegħu. Di tinstema' llum tinstema' kerax tgħid tisma' li ġuvni joħroġ tfajla fid-deżert f'post imwarrab tgħid dan m'għandux intenzjonijiet tajbin żgur. U dik hija l-ħajja tagħna, Alla joħroġna mill-comfort zones fid-deżerti tal-ħajja tagħna biex hemmhekk ikellem il-qalb tagħna
Interessanti per eżempju li kelma bl-Ebrajk hija davar. Dabar. Il-verb titkellem huwa dabar. Il-partiċipju tal-kelma, jekk neħduh bħala midbar, hija nom li jfisser desert. Aħna bil-Malti għandna xi ħaġa simili, meta it-tir, il-verb huwa tar, u noħorġu n-nom minnu għall-airport, mitjar. Bil-ludi jekk qiegħda, il-verb titkellem dabar, huwa tkellem dabar, bat għandna il-kelma midbar. Il-mitkellem. Id-desert huwa il-mitkellem, il-post fejn Alla jitkellem. Jien x'ħan għamel fid-desert tal-ħajja tiegħi? Ħanfittex shortcut? Interessanti li malli Abram ifittex ix-shortcuts jipperikola il-wedit kollha illi Alla jagħmillu fil-ħajja tiegħu. Semmej diġà il-fatt illi f'Kanan waqa' l-ġuħ. Abram fid-desert tan-Negev iktar fis-sawt jisma' b'dan il-ġuħ u jiddeċidi li jaħrab lejn l-Eġittu. Ħassu forced. Mingħajr ma jikkonsulta mal-Alla l-imbierek. Jagħmel ta' rasu jieħu shortcut. X'jiġri però? Kif appena jixref lejn il-borders tal-Eġittu jirrealizza li l-mara tiegħu hija mara sabiħa ħafna fil-għajn u li probabbilment l-Eġizzjani ħajfittxu li joqtlu lilu biex jisirqulu lill-mara tiegħu. Allura x'id idur fuq martu jgħidilha Saraj. Għax kien għadu ma bidilix isma'. Ejt li inti uħti, mhux il-mara tiegħi, u rriskja li jitlef il-mara tiegħu li mħabba ta' ħajtu u rriskja wkoll illi l-uliet li Alla wedu l-iben tal-weda ma jkunx jista' jitwielet għax jitlef il-mara. U li kieku ma intervenix Alla l-imbierek, il-mara tiegħu kien jitlefha. U l-istess iktar tard, meta dan l-imbierek iben baqa' ma ġiex, Sara tiddeċidi li tuħu shortcut hi wkoll. Ara, orqod mal-qaddejja tiegħi, Ħagar, għax dik hija tiegħi, u l-uliet li jkollok minnha jkunu tiegħi mhux tagħha. Diġà għandna surrogacy hawn, xi ħaġa li kienet tiġri dak iż-żmien li kellha riperkussjonijiet kbar. Il-mibeda li kien hemm jew din ir-rivalità hija ma nsejħulix mibeda bejn dawn l-aħwa Iżak u Ishmael illi mbagħad titrasforma f'mibeda bejn żewġ popli. Eventwalment. Ġifieri shortcuts diżastri għamlu. Ekku. B'mod tanġibli allura, kif nistgħu nirrelataw ma' din is-sejħa aħna llum? Ara, kif għedna, id-deżert iwerwirna. U jiena naħseb deżert komuni llum il-ġurnata li jwerwirna huwa l-istorbju li jtarrax ta' skiet. Pereżempju nkun fit-traffiku jien inħoss il-bżonn li nolli r-radio għaliex għax is-skiet jiskomodani, is-skiet li jlaqqani minn nifsi. U hemm ħafna deżerti oħrajn fil-ħajja tagħna. Jiena semmejt biss eżempju forsi xi ftit jew banali, imma indikattiv ukoll. Fid-deżerti tal-ħajja tagħna l-isfida hija li jiena nirbaħ il-biża' li jiena niltaqa' miegħi nnifsi u li hemmhekk niskopri forsi dak li ma joġobniex. Dak li jiena narah ikraħ fija fil-karattru tiegħi, fil-persuna tiegħi, dak li lili jdejjaqni, dak li jiena nħoss li iwaqqali wiċċi l-art meta niltaqa' mal-oħrajn. Shame li lili kapaċi tkissirni u titfani fi straight jacket. Fid-deżerti nuża l-plural tal-ħajja, Alla l-imbierek irid ikellem lil qalbi permezz ta' dawn l-affarijiet. Allura r-riflessjoni tiġi hawn. Jiena ħankun kapaċi niltaqa' ma' dawn l-aspetti fil-ħajja tiegħi u jiena forsi nitħabbeb magħhom kif qed jistedinni nagħmel Alla l-imbierek. U għax jiena nkun kapaċi nitħabbeb magħhom u mbagħad nkun kapaċi nikber u naċċetta lili nnifsi aktar kif jien. Hija mistoqsija profonda ħafna. U tajjeb illi nirriflettu ftit fuq dawn l-aspetti għaliex nemmen li minn hemm nibdew. Minn dak id-deżert illi Alla jkellimni, dak id-deżert li jiena nipprova naħarbu, allura x-shortcuts u x'inhuma x-shortcuts? Li jiena nixel ir-radio, li jiena ma nfittix is-skiet,
li forsi naħrab mill-problemi jew minn traumi fil-passat jew minn insecurities billi nerreq li l-nifsi fix-xogħol. Allura x-xogħol huwa xi ħaġa tajba li jsir xi ħaġa li jsir ħarba għalija. Escapism, eżatt. Li huma dawk l-aspetti fil-ħajja tiegħi li huma deżert fil-ħajja tiegħi u li jista' jkun li hija l-istedina talla biex innamra miegħi. Għandna daqsxejn ta' homework x'nagħmlu. Ekku. Nistidnek biex tigwidana ftit talba biex nagħlqu din it-taħdida. Tajjeb. Mulej Mr. Qaddis, jekk rajna ftit il-preżenza tad-deżert jew id-deżerti fil-ħajja tagħna, id-deżert li taf toffrilna l-ħajja, id-deżert li taf toffrilna inti għax tħobbna u għax tixtieq tlaqqana ma' nfusna, għax tixtieqna nsiru nafu aktar minn aħna, għax tixtieqna fuq kollox illi f'dan il-vjaġġ li fih inti tinnamra magħna insiru nafu aktar minn inti. L-Alla tal-ħniena, l-Alla li tħobb. Nitolbuk il-grazzja Mulej illi ma nibżawx naffaċċjaw id-deżert. Nitolbuk il-grazzja li fuq kollox fid-deżert meta niltaqgħu mal-aspetti li huma inqas sbieħ fina li forsi jiċċelenġjawna, li forsi maħniex kuntenti bihom, li forsi jdejquna, li nibżgħu minnhom. Tenna nixħtu dik il-ħarsa ta' mħabba li inti xħet fuq Pietru. F'dak il-moment l-iktar vulnerabbli, f'dak il-moment li kien propju għadu kif ċaħdek. Katina din il-grazzja li nħarsu bħarsa ta' mħabba bil-ħarsa tiegħek ta' mħabba lejna nfusna. Ħalli nitħabbu ma' dan l-aspett li forsi jintuħ bis-sieq fil-ħajja tagħna. Dak l-aspett li jenna nikbru u li fih għax narfu d-djufija narfu l-ħtiġa tiegħek u s-sabiħ li inti taġixxi fil-ħajja tagħna kif inti aġixxejt ma' dak li kien dajjef fl-Apostlu Missierna San Pawl u la qegħdin naraw Abram hekk ma' dak id-dajjef li inti ħdimt u tant wassalt għal frott fil-ħajja tiegħu f'Abram.